kakanta Alina Cheyenne. Ringrazzja li l-ilmasan tanna li provda il-flixken tal-ilma l-kantanti tana kolla. Xajjan tinsab dejja jissa u l-essa l-kommenti ta'kom. Mojra, ħanibda minnek fil-qosor, please. Proset. Kellek ħafna voice control. Ħassajt il-momenti minnom stajt ħriċ tiktar u maħriċt. Hoħsib dak il-diction. Għandak il-diction naqra momenti qas fimtek, fimt il-kliem li kont qed kanta. Ok? Da' kollu minn għandi. Great. Nati għaj vera, il-diction kienet naqa problema li għax ma stajċ nifem il-klim li kontet kanta, xuxib għal dik il-bicċa xol. Bħala interpretation kienet tajba ħafna, pero meta din il-kwalità ta' song hija għandha ħafna singing inwards and then meta tiġi tkanta to pronounce a particular vowel or something, tirbumbjajx umbat tinżel kważi ma nisimgħux in-next note. You need to balance the system. Okay. Toby? Għandek fuċi sabiħa li tittoqgħod attenta meta il-velocities u l-volumes. Meta tkun qed tkanta fil-baxx. Spiega naftit velocities and volumes. Mela ħanajda mhux bl-Ingliż, ħanajda bil-Malti. Tkun qed tkanta fil-baxx u għandek biċċa ġejja fl-għoli. Ma tiċ taħsada, titħol slightly slowly, gradually, bħala climax. Bħal ger tal-karotza biex niftiemu. Skont kif s-suq s-sawma. Bħal ger, mux jek biex inkunu nistaw nispiegaw termini nifmu. Il-telespettaturi kol. Sissa jajdu li tajba, forsi jax inkella ma jisibux lift. Imma mil-kommenti li għallek, taf li għandek ovvjament xie affarijiet li tista t-ranġa għal-performance. Kompli għaddeja ġifiri. Tajba, ġifiri taċċax għalbek. Aħna għedin nikritikaw pozitivament. Le, għanzi, proset, bħala kantanta. Aħna għankunu nafu li. Fil-fat, ħassitna għakonfuza
naħseb l-istil, għat naħseb din iktar fuq il-klassiku, t-kanta. Indonajt ma l-ewel. Kienet interpretazzjoni tajba ħafna ġviri, ma seta jisa jkunu mustil tijak dan, ovvjament naf li marbutin ma temi, ġviri, tis tkunu laqra versatili. U ekku, jridu jkunu versatili. Tinstema li iktar fuq il-klassiku. U dejjem, tiskopri forsi anka xi ġenenu li qatt ma pruvajt qabel li jixraq lek u tista' wkoll iżidu mar-repertorju tiegħek. Però meta tieħu l-kummenti kollha li qalu kienu kummenti pożittivi, dejjem tista' titgħallem xi ħaġa oħra. Proċess ħafna Shaian, hawnhekk nagħlqu l-kompetizzjoni mużikali għalissa. Ovvjament issa se ngħaddu l-punteġġi, però dawn il-kantanti kollha qegħdin hawn skop wieħed. Ovvjament biex jieħdu gost u anke biex jieħdu l-opportunità u jiksbu l-esperjenza, però dawn ovvjament jixtiequ li jirbħu din is-sensiela. Għalissa ma nistgħux inkunu nafu minnu rrebbieħ għaliex tinsewx għandna rrebbieħ tal-ewwel parti tas-sensiela. Però xi ħadd minn dawn hawnhekk jista' jkun ir-rebbieħ tat-tieni sensiela. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar meta jikkompetu żewġ rebbieħa flimkien se jidlu biċ-ċans li jirbħu dawn ir-rigali. Il-rebbieħ u r-runner-up ta' Don't Stop Me Now.